Jiena nieħu gost li Jason Azzopardi jieħu ċertu inizjattivi, nixtieq li hemm iktar nies illi jieħdu inizjattivi. Dan kien is-sentiment li ħareġ mid-deputat nazzjonalista Carola Aquilina f'intervista pubblikata għal ħadd mal-Malta Today, fejn għal darb'oħra il-gideb sfaċċat ta' Jason Azzopardi reġa' ġie mfaħħar. B'din id-darba jkun meqjus ukoll ta' gost għal Aquilina. Din issa saret retorika għall-aħħar li Azzopardi jibqa' jiġi glorifikat mill-faxxa estremista nazzjonalista li qed tmexxi lil kap Bernard Grech minn imnieħru. Il-ġurnalist ħass punt mill-intervista sabiex jindirizza l-accounts tal-Partit Nazzjonalista li m'accounts ilhom ma jiddaħħlu għal sensiela ta' snin. Meta mistoqsi minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet, hu l-President Onorarju ta' Repubblika kien saħaq li m'għandu l-ebda informazzjoni fuq min kien se jitfattort il-għala l-accounts tal-PN baqgħu ma ddaħlux. Kemm ilu kap Bernard Grech il-partit ma sottometta lanqas ta' sena waħda biss il-kontijiet finanzjarji għand il-Kummissjoni Elettorali. Tagħmlu t-tort ta' Bernard Grech jew tal-Awditur? M'għandix informazzjoni dwar hekk. Iżda matul l-intervista pubblikata għal ħadd, Carola Aquilina elenka kif dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista huwa ħażin. U dan fil-waqt li l-ġurnalist fakkar li l-accounts ilhom snin ma jiddaħlu. Jiena ma naħsibx li hu tajjeb li partit politiku ma jagħmilx l-accounts tiegħu. Huwa ħażin illi il-Partit Nazzjonalista għandu dan in-noqqas. Intant kien propju hawn li Aquilina talab l-għajnuna tal-Gvern biex il-Partit Nazzjonalista jorganizza ruħu. Però rridu nsibu mod ukoll kif il-partiti l-istat jgħinhom jorganizzaw ruħhom mod tajjeb. Fit-tmiem l-intervista, Aquilina temm jgħid li jekk il-partiti politiċi mhux se jkunu aktar organizzati f'xogħolhom, id-demokrazija ta' pajjiżna se tbati. Jiena naħseb l-importanti ħafna. Jekk mhux se jibqa' jkollna partiti organizzati f'Malta, se tbati id-demokrazija. U meta tbati id-demokrazija jbati kull ċittadin Malti wawċi.